Fl-aħħar 30 sena kull darba illi saret espropriazzjoni ta' art l-ewwel irid ikun hemm talba mid-dipartiment ikkonċernat u ffirmata mill-Ministru konċernat. F'dan il-każ l-uffiċċju li jmexxi l-artijiet tal-Gvern qabad u espropja l-art mingħajr ma qabel saretlu talba mid-dipartiment konċernat. L-eks Ministru Jason Azzopardi qed jgħid li l-art fix-Xemxija ġiet espropjata minħabba raġunijiet ambjentali. Għalhekk it-talba f'dan il-każ ridet tiġi mill-Ministru Mario De Marco. Imma l-Ministru li dak iż-żmien kien responsabbli mill-ambjent u l-MEPA, Mario De Marco, qatt ma għamel talba ħalli din l-art tiġi espropjata. Fil-fatt dokumenti sensittivi li għandu fideh One News juru kif fil-11 ta' Jannar 2013 l-eks Ministru Mario De Marco saritlu talba sabiex l-awtorità kompetenti tagħmel ir-rikjesta. F'din it-talba jingħad speċifikament li id-Dipartiment jista' jipproċedi biss bl-espropriazzjoni jekk ikun hemm ir-rikjesta iffirmata mill-Ministru. Dokumenti oħra li għandu One News juru li anke Jason Azzopardi kien jaf din il-proċedura, tant li l-uffiċċju tal-artijiet kien qallu illi l-art fil-Fekruna tista' tiġi espropjata biss jekk ikun hemm talba bil-miktub mill-Ministeru u ffirmata minn Mario De Marco. Min dan kollu ma sar xejn u d-dokumenti f'dan il-każ kollha jindikaw illi x-xogħol tmexxa kollu mid-Dipartiment tal-Artijiet fuq istruzzjonijiet stretti tal-eks Ministru Jason Azzopardi. Apparti minn hekk il-liġi tassigura li d-Dipartiment tal-Artijiet anke f'każ ta' partit jista' jespropja biss jekk ikun hemm il-fondi neċessarji li jitqiegħdu f'kont tal-bank imma dan baqa' ma sarx.